Il-Prim Ministru Joseph Muscat nieda uffiċjalment il-programm Jobs Plus. Waqt din it-tnedija l-Prim Ministru Joseph Muscat stqar illi din hija turija ta' għawda pożittiva għal ħidma illi ser issarraf f'ġid għal pajjiż. U qal illi l-ħaddiema għandhom ikunu premjati għal bżulija. Meta kien mistoqsi mill-ġurnalisti dwar kif ser jagħmel dan, huwa wieġeb li dan jista' jsir b'żewġ metodi. Metodu punittiv li mhux ser jintuża u metodu motivazzjonali. Għandek il-metodu motivazzjonali, ġifieri jekk l-issue hija childcare, mela l-ispejjeż ta' childcare ħanneħħuhom minn hemmhekk. Jekk l-issue hija dwar li jekk inti toħroġ taħdem ħadd tiġi mħaddem metodi prekarji, ħankun qegħdin nieħdu ċertu miżuri li permezz tagħhom dawk il-metodi prekarji niskoraġġuhom bl-iktar mod possibbli, konsultazzjoni wkoll ma' social partners. That's making work pay. Inti jekk toħroġ taħdem fil-verità qed tagħmel xi ħaġa li tħoss li qabillek. Joseph Muscat ħabbar illi l-iskema ta' childcare centers b'xejn għal kulħadd ser titwettaq fuq medda ta' 5 snin, dan bilan illi ma jkunx hemm pressjoni fuq it-taxxi pubbliċi. U għażiet jgħid li permezz ta' faċilitajiet tal-edukazzjoni u xogħol is-servizzi soċjali għandhom ikunu biss l-aħħar għażla. Fil-waqt li tkellem dwar il-ħidma tal-Komitat il-Prim Ministru temm jgħid li ser tkun ir-responsabbiltà tal-Gvern illi jara li jkun qiegħed iwettaq dak illi qed jgħid. Waqt din il-konferenza tkellem ukoll il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo u stqar li t-tnedija ta' Jobs Plus mhux biss sforz sabiex titjieb l-ekonomija, iżda ħafna aktar minn hekk għaliex il-forzi kollha tal-imsieħba soċjali ser jingħaqdu flimkien u jaħdmu għal għan wieħed. Waqt din il-konferenza tkellem l-ekonomista żagħżugħ Clyde Caruana li ser ikun qed imexxi l-Kumitat bl-isem ta' Active Labour Market Policy Council and Action Committee. U stqar illi din il-proposta kienet issuġġerita fil-budget 2012 u spjega kif dan ser ikun l-ewwel pass sabiex pajjiżna jgawdi minn politika holistika fil-qasam tax-xogħol. Spjega kif il-prijoritajiet ta' dan il-programm bl-isem ta' Jobs Plus jiffokaw l-aktar fuq il-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol, l-enfasi fuq il-ħiliet tal-ħaddiema u li tiżdied il-perċezzjoni illi jaqbillek taħdem. Caruana temm jgħid illi llum il-ħtiġijiet huma magħrufa sew u fisser kif rapporti u studji għandna biżżejjed bekk issa rridu nibdew inwettqu. Intant tkellimna ma' uħud mill-imsieħba soċjali preżenti dwar l-irwol u l-pożizzjoni tagħhom f'din l-inizjattiva. Aħna bħala industrija nieħdu gost l-inizjattiva għax se tgħallem ħafna iktar nies ittella l-livell tal-kapaċitajiet tan-nies tagħna u allura ittina opportunità biex ikollna nies iktar edukati iktar tajbin biex jidħlu fix-xogħol tal-industrija tagħna. Aħna malli ġeddi l-proposta min-naħa tal-UHM wara li evalwajnu aħna rajna li hija proposta tajba ħafna għax kif anki semma minn diversi kelliema llum inkluż il-Prim Ministru, il-problema għall-industrija hija illi f'ċerti industriji għandna nuqqas ta' ħiliet. Ara jekk ma jkollokx nuqqas ta' ħiliet, inti tispiċċa illi ma tistax tattira industriji biex jiġu Malta. Ġifieri din l-inizjattiva hija importanti. Issa sta għalina l-imsieħba soċjali illi naraw li titħaddem. Illi Jobs Plus tfisser li tal-pajjiż irid itejjeb mhux biss insibu jobs ġodda, ma itejjeb il-jobs li għandna, tajjeb jiġifieri jkollna kwalità ta' jobs tajbin. Aħna bħala UHM konna varajna riċerka fuq l-Active Labour Market Policy, illum qed insejħula Jobs Plus, u hemmhekk f'dak id-dokument hemm ma' 36 proposta. Proposti li għandhom ituna ħanajtek bażi tajba ta' diskussjoni għaliex fl-ewwel 3 xhur tal-ħolqien ta' dan l-Active Labour Market Counseling Committee nkunu qegħdin niddiskutu il-pjan ta' implementazzjoni. Ġifieri dik ħadd kull ewwel biċċa xogħol li rridu nagħmlu. Allura aħna proposti diġà qegħdin hemmhekk qegħdin miktubin, però ovvjament din id-darba rridu mmorru niddiskutuhom mal-imsieħba soċjali u mal-Gvern biex naraw li ma minn dawk il-proposti sa nkunu qegħdin nażlu biex naħdmu fuqhom. Preżenti għal din it-tnedija ta' Jobs Plus kien hemm ukoll Tonio Fenek min-naħa tal-Oppożizzjoni u Carmel Cacopardo f'isem l-Alternattiva Demokratika flimkien ma' rappreżentanti tal-imsieħba soċjali f'pajjiżna.